Mis-sena li ġejja li tal-ġbir u ġar tal-iskart domestiku sejku l-istess għal-Malta għawdex kolla. Ma għan president tal-Assoċjazzjoni tal-Konsilli Lokali Mario Fava għal kif għara t ta' konsultazzjoni bseħ mit ta' jannar li ġej il-ġbir u ġar tal-iskart kollu domestiku se jibda jisir fuq bazi reġjonali. Tull dawn il-litzni ta' konsultazzjoni ovvjament uħed għedse pruva jara xikun lahjar li wieħed kif kifun l-mot laħjar il-li Mkina ċaraw kollan anki war diskussjoni tal kommissjoni Ewropea li għanna morru għal-ġabra reġjonali. U dan il-fissera l-ura illi flakinti ħajkollok kull-Konsil Lokali kull-Kontrattur Partikolari tijaw. ħajkollok li- sit reġjoni illi ħajkollok għadin jimmanegġaw s-sit tenders differenti għal-lokalitajiet li li l lilom. Bliskeda għal ġdida nar -e ta' l-erba u l-ġima irrit jinnħareċ l-skart organiku bis jieġifir il-borza l-bajda. It-lieta u s-sebt t-inħareċ il-borza s-sewda b'l-skart imħallat u l-ħamis u għandu johroċ il-borza griza jew ħadra bl-iskart riċiklat. Il-ġbij tal-flix kent tal-ħġieċ sejkun et-sir kullu għal ġima xar u t-tilet ġima tax xar. Marjo Fava spiegaw kolxinu mal-vantagġi wara din il-bidla vantaġi hemm hem diversi. Foston, per eżempju, anka l fat li inti uh, meta għandek kontrattur li qabel kien uh, jiġbor il-ġabra f'lokalità, u mbagħad irid imur ibattar, jerġa' jiġi f'lokalità oħra li forsi il fat li l-ġabra tkun fuq bażi reġjonali, il-kontrattur jista' għaddej. dej uh, mill-lokalità l-oħra speċjalment f'lokalitajiet li huma żgħar, Hemmhekk hemm prekawzzjonijiet ukoll fejn anka fit-tender dokument kienem hemm illi t-trakkiet Weighing Scales li jfisselli kull darba li kontratti joħroġ mill lokalita ħajjuħu l-Wajt li jkun ġabar minn dik il lokalita u allura dan biex anki naqqas t-traġitti tal-iskem li sa mill-lokalitajiet għal waqalant il-Westself. Aktar informazzjoni dwar il-ħin tal ħruċ u l ġbig tal-iskart jenata l-residenti mill-kunsilli lokali u-reġjuni rispettivi.